Il-hyperbaric unit fl-Isptar Ġenerali ta' Ghawdex ilu wieqaf mill-ħamis li għadda. Wieħed mill-infermiera li jaħdmu f'dan il-unit irrifjuta milli jirrapporta x-xogħol wara li kellu interview għal kariga ta' deputy nurse fl-Isptar Ġenerali ta' Ghawdex u tħalla barra minkejja li ntażlu 6 persuni. Fl-istess ħin, infermiera oħra tal-hyperbaric unit bħalissa tinsab fuq long leave. L-unika infermiera li kienet baqana ta' istruzzjonijiet mill-union li tirrappreżentaha biex ma tiftaħx il-hyperbaric unit waħda. Sakemm is-6 persuni magħżula jingħataw il-karigi rispettivi tagħhom, il-hyperbaric unit fl-Isptar Ġenerali ta' Ghawdex għadu magħluq. One News jinsab informat li fil-jiem li għaddew bughaddas kellu bżonn l-apparat ta' decompression chamber u ma kienx hemm alternattiva oħra li fl-inbat l-isptar Mater Dei b'helikopter. Il-hyperbaric unit jinsab magħluq fi żmien kruċjali għad-diving meta ħafna barranin u turisti jżuru gżira Awċija biex jiskopru il-kosta Awċija.